Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, Ann Fenech, ikkonfermat fatti żvelati minn One News fl-aħħar jiem. Dik li l-Partit Nazzjonalista qed ifittex li jiddejjen mingħand in-nies biex iħallas id-dejn. Iktar kmieni din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista nieda dik li qed isejjaħ skema ċedoli biex jiddejjen 10,000 euro mingħand individwi li mbagħad iħallasom lura fuq 10 snin. Dan bimax ta' 4%. Din qed tkun preżentata bħala mod innovattiv kif il-partit isaħħaħ il-finanzi tiegħu. Iżda l-imkejjen tagħna fl-ogħla strutturi tal-Partit Nazzjonalista qalulna mill-ewwel li din ma kienet xejn għajr mossa biex jitħallas id-dejn. Mistoqsija dwar dan minn The Malta Independent, Ann Fenech li qed tmexxi l-iskema kellha tammetti. Qalet mod ċar li lan ta' dan l-eżerċizzju huwa biex jitħallsu impenji li diġà jeżistu. Skonti billi issa jitħallsu rati inqas ta' interess. Dan anke għaliex il-Partit Nazzjonalista qed isiba diffiċli jissellef mill-banek. Fil-fatt mal-istess gazzetta, Ann Fenech qalet li l-Partit Nazzjonalista ikkunsidra wkoll li jissellef minn banek barranin. Fil-waqt li ma rriditx tagħti dettalji fuq il-qagħda finanzjarja preżenti tal-Partit Nazzjonalista, Ann Fenech li fi żmien gvernijiet tal-Partit Nazzjonalista kellha kumpanija li ħadet mal-1,000,000 euro f'direct orders, ikkonfermat ukoll il-bejħ tal-Gażini. Ikkonfermat li l-Gażin ta' San Ġiljan imbieħ għal €900,000 euro u tennit li jekk jiġu opportunitajiet oħra hemm gażini oħra li jinbjaw. Biex hawn ukoll kienu konfermati bħala korretti l-imkien ta' One News, tant li dan ilna nirrapportaw dwaru iż-żmien.